Il-gvern mandu ebda ħsieb li jżid l-età ta' ritirar. Madankollu dawk l-anzjani li għadhom f'saħħithom huma mħeġġa li jkomplu jagħtu kontribut ekonomiku permezz inċentivi finanzjarji offruti mill-gvern. Stqar dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt seminar organizzat mill-Istitut tas-Servizzi Finanzjarji dwar il-ġejjieni tal-ekonomija ta' Malta u l-viżjoni tas-sistema tal-pensjonijiet. Muscat reġa' sostna li l-gvern ma jridx idaħħal is-sistema tal-pensjoni tat-tieni klassi f'pajjiżna għaliex fi kliemu kull ħaddiem iħallas il-kontribuzzjonijiet soċjali u għalhekk kull ħaddiem għandu dritt tal-pensjoni tal-istat diċenti. Hawnhekk irrefera għal pajjiżi oħra li ppruvaw jagħmlu użu minn din is-sistema ta' pensjoni tat-tieni klassi biex imbagħad meta żdied il-faqar f'pajjiżhom indunaw li din kienet deċiżjoni żbaljata. Dwar dan tkellem ukoll David Spiteri Ġinġel, konsulent dwar is-suġġett li nnota kif minkejja li titkellem fuq dawn it-tip ta' pensjonijiet, l-oppożizzjoni m'għamlet xejn meta kienet fil-gvern minħabba konsiderazzjonijiet politiċi. Madankollu il-Prim Ministru sostna li l-pensjoni tal-Istat m'għandix teskludi l-possibilità li individwi li jistgħu jġemmgħu b'mod privat jagħmlu pensjoni privata wkoll fuq għażla personali. Iżda din is-sistema mhijiex waħda sostenibbli għal dejjem u għalhekk li l-pjan tal-gvern jirrikjedi li kull 5 snin issir reviżjoni kif meħtieġ. Il-Prim Ministru fakkar fi bidliet li diġà daħlu fis-seħħ fix-xhur li għaddew fosthom iż-żieda fil-pensjoni minima li minnha benefikaw ma' 12,000 pensjonant li jidher li diġà ħallit impatt dirett fuq il-kwalità tal-ħajja tal-anzjani hekk kif rifless fir-rapport tal-Caritas.